Hemm bżonn li jekk il-Gvern għandu fidu l-provi jaġixxi mal-ewwel kontra min wettaq frodi fil-bini tal-isptar Mater Dei. Din kienet il-pożizzjoni ċara tax-Shadow Minister tas-Saħħa Claudette Buttigieg waqt il-programm Xarabank fuq l-Istazzjon Nazzjonali il-ġimgħa filgħaxija. F'dibattitu kontra l-Ministru tal-Enerġija u s-Saħħa Konrad Mizzi, Claudette Buttigieg appellat lill-Ministru Mizzi biex jekk għandu xi evidenza jieħu l-passi minnu fih. Il-Ministru nerġa' ntennilu dak li jatlu diġà drabi oħrajn, hu passi. Hu passi is-salum tagħna lista twila. L-aħħar tal-lista semma lili wkoll. Jekk għandek suspett żgħir kemm hu żgħir li jien kelli x'naqsam xi ħaġa wara dan il-programm, Ministru, jiena u int immorru għand il-Kummissarju tal-Pulizija. Ispjegat li kien hemm min qarra u daħaq bil-poplu Malti, iżda li l-Gvern Nazzjonalista ma kienx konxju ta' dan, tant li l-eks Ministru tas-Saħħa Joe Cassar stess kien ordna testijiet fuq il-konkrit tad-Dipartiment tal-Emerġenza minħabba xogħlijiet li l-Gvern Nazzjonalista kienet jippjana li jagħmel biex jespandi l-isptar, proġett li issa qed jiftaħar bih il-Gvern Laburista. Preżenti wkoll kien hemm it-tabib Frank Portelli li kellu kliem iebes dwar l-inkjesta li saret mill-Ministeru tas-Saħħa dwar il-konkrit fl-isptar. L-ewwel nett meta nara dar-rapport, jiena kont skantat li qasbatu għalija l-inkjesta. Jekk jien kont l-ewwel bniedem li tkellimt fuqhom dawn. Kif? Allura din li ma tibgħatx għalija. Allura jiena rajta li l-inkjesta mhix kompleta. Min-naħa tiegħu il-Ministru Mizzi tkellem dwar kif il-Gvern Laburista qed jirċievi dejjem iktar informazzjoni ġdida dwar il-każ. Bi Claudette Buttigieg tappella biex il-Gvern jippubblika l-evidenza kollha u mhux jippreżenta biss rapport wieħed fil-Parlament. Minn meta law aħna nibdew dokument minn Volume 2. Tibdih minn Volume 1. Il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista tennit Claudette Buttigieg hija dik li l-Gvern għandu fideh l-odda legali kollha biex jindirizza din il-problema. Pożizzjoni li kienet imtennija wkoll mill-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi f'intervista li xandret matul l-istess programm.